One News daħlitlu informazzjoni mill-Partit Nazzjonalista u ta' min jorbot fuqha li fl-aħħar sigħat kien hemm inkwiet kbir fid-Dar Ċentrali u dan brabta ma' deputat nazzjonalista partikolari. One News issa jista' jżid li l-informazzjoni dwar dan id-deputat partikolari waslet għand il-PN fl-2022 u kienet se toħroġ minn wieħed mid-deputati l-oħrajn li kellu dak iż-żmien. Iżda peress li kienet is-sena tal-elezzjoni din l-informazzjoni inżammet mistura. One News informat li fl-aħħar sigħat reġa' kien hemm tentattiv minn individwi fil-PN stess biex din l-istorja terġa' tara d-dawl tax-xemx u saret pressjoni biex id-deputat involut jitkeċċa mill-PN. Iżda għalissa kollox se jibqa' kif inhu. Jidher li d-deputat involut mhux lest iċedi għall pressjoni tal-klikka estremista. Madankollu hu fatt magħruf li fil-PN fl-aħħar mill-aħħar dejjem tgħaddi tal-klikka estremista.